Bat jimilu irrepeta ruħu is-sit filgħodu. Mill-ġdid, kajos sħiħ fil-vjaġġi bejn Malta u Għawdex wara li wieħed miż-żewġ vapuri tal-Gowzo Channel l-MV Malta li qegħdin joperaw bejn iż-żewġ gżejjer waqaf bi ħsara. Dan wara li weħlet ir-rampa tal-karozzi. Kienu diversi persuni li s-sit filgħodu jikkuntattjaw lil One News jgħidu li ma tellgħux fuq vapur l-MV Malta tas-seba' u nofs minħabba ħsara fir-rampa. Dan kollu ġara meta fit-tmiem dil-ġimgħa kienu ħafna l-Maltin illi qasmu lejn Għawdex. Kien wara kważi 5 sigħat lill-kumpanija Gowzo Channel ħarġet tqarrija l-istampa fejn ikkonfermat li żviluppaw ħsarat f'waħda mir-rampi tal-MV Malta u għalhekk is-servizz ma setax jimxi eżatt mal-iskeda. Il-Gowzo Channel qalet li qed tagħmel minn kollox biex il-ħsarat jitranġaw fl-inqas żmien possibbli u s-servizz jiġi għan-normal. Is-sibt li għadda l-Gowzo Channel għamlet ħin topra bl-MV Malta biss wara li kien l-MV Gawdos illi waqaf wara li żviluppaw ħsara fir-rampa wkoll. Dan kollu qed iseħħ fl-istess waqt li t-tielet vapur disponibbli l-MV Tapinu għadu fit-Tarzna wara li xogħol fuq u waqa' blura bi 15-il ġurnata bil-Gowzo Channel tikkonferma ma' One News illi t-Tapinu se jidħol lura fil-flotta fit-13 ta' Ġunju.